Ilqa l-isfida tiegħi għal dibattitu. Dan kien il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija wara li l-Prim Ministru Robert Abela għatta sija oħra f'intervista waħdu fuq ix-xandir tal-Istat u mill-ġdid Prim Ministru li qed jevita lill-ġurnalisti xi ħaġa li qed issir ta' spiss. Wara din ix-xandira fuq l-istazzjon tal-Istat, Adrian Delija saħaq li Robert Abela biddel Television Malta fit-tieni stazzjon tal-Partit Laburista filwaqt li nnessa xejn inqas minn 110,000 ħaddiem li għadhom jistennew xi tip ta' għajnuna biex joħorġu mill-kriżi tal-COVID-19. Dawn il-ħaddiema kienu qed jistennew li toħroġ għajnuna finanzjarja biex itaffu d-batija tagħhom imma mattilhom xejn, qal Adrian Delija. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li n-nazzjon stenna li l-Prim Ministru jħabbar li se jħassar il-ftehim tal-Vitals u jritorna l-isptarijiet lura lin-nies iżda dan ma sarx. Malta stenniet li Robert Abela jispjega kif se jirritorna l-immigranti li mhumiex eliġibbli għall-ażil għax iċ-ċentri ta' detenzjoni tagħna huma mimlijin sax-xifer. Iżda dwar dan il-Prim Ministru ma qal xejn. Il-familji stennew li jitħabbar tnaqqis kbir fil-prezz tal-kontijiet tal-ilma u l-elettriku wara li l-prezz taż-żejt niżel għal rekord storiku, kompla Adrian Delija, b'reazzjoni għal fatt li Robert Abela għadu sissa jinjora dak li ilha titlob l-oppożizzjoni f'isem il-familji Maltin u Għawċin. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sqar li Robert Abela għal darb'oħra gideb lin-nazzjon. Qatt ma akkużajtek li int qattil, madankollu inti żgur li int giddib, qal Adrian Delija b'reazzjoni għal kummenti partiġjani relatati mal-immigrazzjoni. Kien għalhekk li Adrian Delija ġeddet l-istedina tiegħu għal dibattitu fuq it-televiżjoni mal-Prim Ministru biex ikunu n-nies li jiddeċiedu u jaraw min qed jgħid il-verità.